Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għadu ma ħax pożizzjoni dwar il-produzzjoni tal-kannabis għal skop mediċinali f'Malta. Ikkonferma dan id-Deputat Nazzjonalista Karl Guder meta kien mistoqsi fil-programm Arena jgħid x'inhi l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-produzzjoni tal-kannabis mediċinali. Ma jkunx hemm affarijiet Ġajvota favur dik diskussjoni li mbagħad nieħdu fil-grupp parlamentari meta niġu għal-vot tajjeb. Il-Partit Nazzjonalista jidher li hu maqsum dwar kif se jivvota dwar il-produzzjoni tal-kannabis mediċinali. B'esponenti nazzjonalisti qegħdin jagħmlu dikjarazzjonijiet li jikkontrastaw lil xulxin. Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija kien sejjaħ l-interess ta' kumpanija Kanadiża li tiftaħ faċilità għal produzzjoni tal-kannabis mediċinali f'Malta bħala fabbrika ta' droga. Iżda d-Deputat Nazzjonalista u l-kelliem għas-saħħa Stephen Spiteri kien qal li dan l-investiment mhux fabbrika ta' droga. Fl-aħħar ġimgħat il-Malta Enterprise approva 3 proġetti minn kumpanniji b'investiment ta' 7.5 miljun euro u bħolqien ta' 118 l-impjieg ġdid fuq perjodu ta' 3 snin. Fl-istess waqt hemm 3 proġetti oħrajn fi stadju ta' evalwazzjoni li bejniethom jammontaw għal investiment ta' 57 miljun euro u 365 post ta' xogħol ġdid. Intant Karl Guder der skomdu jgħid għaliex il-Partit Nazzjonalista baqa' ma nnominax membru tal-Oppożizzjoni fuq il-Kumitat tal-Iskart. Guder jgħid li mhux infurma dwar dan anki jekk 6 xhur ilu il-Gvern kien talab lill-Oppożizzjoni sabiex tinnomina membru fuq il-Kumitat. Waste to Energy mhijiex fil-fena tiegħi ma nafx. Ma hemm kumitat tal-Waste to Energy, ma taħsibx li l-Oppożizzjoni għandha tipparteċipa fuq? Nassigurak li m'għandix idea fuq il-Waste to Energy. Ma ġifi ma tafx li l-Oppożizzjoni m'għandix rappreżentant fil-Waste to fil-Kumitat? Le ma nafx, saqsi għalfej, konvint li hemm xi raġuni.